יק את מעשית נאר השמש, יקיnd at man ser fil bahar blu, yek kan as bistaf shi fisser da glim, gift is da tait min. Isimur historia li ait irrir, lil wera tas-sijar ul-mewt sabir, kif ħarġet Marija fil-ħod ul-ħadd, ma reġgħet lura qatt. Witi l-għajn ja fil-ġrajja, għalkemm ħafna snin għaddew, għax Marija is-sabiħa, witi l-għajn magħrufa sew. Jekk qatt ma ħassejt in-nar tax-xemx, jekk int qatt ma nżilk fil-baħar blu, jekk anqas fis-staf xi jfisser dal-kliem kif tista' tgħid min jien. Stennija Giuseppi bin-nar bil-lejl u l-mewġ għadu jħabbat u żmien għaddej, hemm fwiet il-għajn minn ħireġ minn ġej, jistenna baqal xejn. Witi l-għajn ja fil-ġrajja, għalkemm ħafna snin għaddew, għax Marija is-sabiħa, witi l-għajn magħrufa sew. Jekk qatt ma ħassejt in-nar tax-xemx, jekk int qatt ma nżilk fil-baħar blu, jekk anqas nistaf xi jfisser dal-kliem kif